50 jum ilu, il-Knisja b'ferħ kbir iċċelebrat il-qawmien tal-Mulej Ġesu mill-imwiet permezz tal-velja tal-Għid. Illum 50 jum wara mill-ġdid, il-Knisja qed tiċċelebra l-inżul tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli permezz ta' din il-velja ta' Pentekoste. Il-Knisja f'Għawdex tfakkar dan permezz ta' din il-velja li din is-sena qiegħda tagħlaq is-sena pastorali, kif ukoll il-vista pastorali li saret fil-knejjes kollha tad-Djoċesi sa minn Ottubru li għadda. Ninsabu f'xandiera diretta minn fuq it-suntier tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, minn fejn minn hawn ftit tal-minuti oħra, Monsinjur Isqof Anton Tewma, flimkien ma' diversi saċerdoti, ser imexxi din il-velja ta' Pentekoste. Insellmu lil daw kollha li jinsabu maqudin magħna permezz tal-mezzi soċjali tad-Djoċesi, kif ukoll permezz tat-televiżjoni. Il-lejla matul din il-velja ser jiġi amministrat is-sagrament tal-konfirmazzjoni lill-10 adulti. Dawn ġew preparati minn Monsinjur John Muscat, Monsinjur Edward Xwiereb u Dun Michael Sajde. Ser janima din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla il-Kor Djoċesana, waqt li jiftaħ din il-velja bl-innu Spiritu Qaddis. ċelebrazzjoni ta' velja tfisser ħin prolungat matul il-lejl li fih nitolbu, nisimgħu il-kelma ta' Alla u nistennew doni tiegħu. Qabel tela s-sema, Ġesu jgħid li se jibgħat minant il-missier fuq il-Knisja tiegħu lill-Ispiritu Santu. L-Apostli flimkien ma' Marija u d-dixxipli l-oħra stennew għal 9 ijiem dan id-don, miġbura fit-talb fiċ-ċenaklu. U l-istess qed nagħmlu aħna llejla, inġbarna f'riġlejn Omna Marija bħala Knisja f'Għawdex, fiduċjużi fil-weda ta' Ġesu irxoxt li ma jħallinix waħedna, imma li jibgħat fuqna l-Ispiritu tiegħu. Matul din il-velja se nibdew billi nġeddu t-tifkira tal-Magħmudija tagħna bit-traxxix tal-ilma mbierek. Se nisimgħu siltiet mill-Iskrittura li jħabbru l-miġja u l-ħidma tal-Ispiritu Santu. Wara l-liturġija tal-kelma, 9 adulti se jirċievu s-sagrament tal-konfermazzjoni. Mbagħad niċċelebraw l-Ewkaristija mqazza li matula nimtlew bl-Ispiritu Santu li għamilna ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nistednukom tingħaqdu mal-kor u tieħdu sehem bil-kant li ssibuh fuq il-fuljetti li ġew imqasma. Inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien l-ewwel innu. Oh
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti Jeżis, fit-tmiem il-50 jum tal-Għid u fl-istennija tad-don tal-Ispiritu Santu, ejjew nitolbu lill-Alla biex dal-ilma mbierek li se jroxxu fuqna iġeddet fina il-grazzja tal-Magħmudija. Najdu fl-imkien, Gloria lilek mulej. Tkun imbierek u Alla ħallieq li fl-ilma u fl-ispirtu tajt forma u wiċċ lid-dinja kollha. Gloria lilek mulej. Tkun imbierek u Kristu li minn ġembek miftuħ fuq is-salib ħriġt lajn tas-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna. Gloria lilek mulej. Tkun imbierek u Spiritu Santu li mill-ġuf tal-Magħmudija tal-Knisja erġajt wellitna bħala ħolqien ġdid. Gloria lilek mulej. Alla li jista' kollox inaddafna minn ħtijietna u bis-saħħa ta' din l-Ewkaristija jagħmel li jkun jistoqilna sem fil-mejda tas-saltna tiegħu fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Ħuti Jeżis, ejjew nisimgħu b'qalb miftuħ l-kelma tal-ħajja. Fil-ġrajja ta' Babel, il-gburija tal-bniedem bla Alla ġib it-taħwit. Nisimgħu wkoll kif il-poplu meħlus mill-jasar jintrabat patt għaddejs ma' Alla. Ukoll fl-aħħar permezz tal-profeta li fil-bidu tar-randan stedinna nċartu qlubna Alla jwiet l-qaddejja kollha tiegħu id-don tal-Ispirtu. Nisimgħu dak li Alla għamel mal-poplu tiegħu u nitolbu l-Ispirtu Santu iwassal fit-tmiem l-opra li hu beda fina. L-art kollha kienet il-sin wieħed u kliem wieħed. Meta l-bnedmin telqu mill-vant, sabu wita fart simar u baqgħu hemm. U qalu wieħed lill-ieħor: ejjew nagħmlu l-madum u naħdmuh sewwa. U l-madum kien jużawh flok il-ġebel u l-qatran flok it-tajn. U reġgħu qalu: ejjew nibnu belt għalina u torri bil-quċċata tiegħu tilħaq ismawiet
u namlu isem għalina ħalli ma nixterdux mal-art kollu tal-art. U l-mulej niżel jara l-belt u t-torri li kienu qegħdin jibnu l-bnedmin. U l-mulej qal: Arom, poplu wieħed u l-sim wieħed għalihom il-koll. U dan għadu l-bidu ta' xogħolhom. Issa, kull ma jiġihom f'rashom, xejn ma jaqtalhom qalbhom. Ejja, ħalli nżlu nħablulhom il-sinhom, ħalli ma jifmux il-sin xulxin. U l-mulej xerridhom minn hemm mal fuq wiċċ l-art kollha u waqfu mill-bini tal-belt. Għalhekk bdew isejħula Babel, għax hemm ħawwet il-mulej il-sin l-art u minn hemm xerridhom il-mulej mal-wiċċ kollu tal-art. Il-kelma tal-mulej. tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli, imma l-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem, minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu flimkien. Ħini il-ġens li l-mulej huwa Alla tiegħu, il-poplu li huwa għażel bwirt tiegħu, mill-logħli ta' smawijiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha flimkien. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq dawk kollha li jgħixu fl-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jara familhom kollu flimkien. Qumu bil-wieqfa. Sawwab fuqna u missier l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex il-bnedmin kollha jfittxu dejjem laqda ta' bejniethom, iwarbu għal kollox kull firda ta' razza u kultura u l-art kollha ssir familja waħda u kull il-sin jistqar li Ġesu il-mulej u li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. A reading from the book of Exodus. Moses went up to the mountain to God. Then the Lord called to him and said, "Thus shall you say to the house of Jacob, tell the Israelites, you have seen yourselves how I treated the Egyptians and how I bore you up on eagle wings and brought you here myself. Therefore, if you hearken to my voice and keep my covenant, you shall be my special possession, dearer to me than all other people. Though all the earth is mine, you shall be to me a kingdom of priests, a holy nation. That is what you must tell the Israelites." So Moses went and summoned to the elders of the people. When he sat before them all to the Lord, he ordered them to tell them. The people all answered together, "Everything the Lord has said we will do." On the morning of the third day, there were peals of thunder and lightning and a heavy cloud over the mountain, and a very loud trumpet blast, so that all the people in the camp trembled. But Moses led the people out of the camp to meet God, and they stationed themselves at the foot of the mountain. Mount Sinai was all wrapped in smoke, for the Lord came down upon it in fire.
The smoke rose from it as though from a furnace, and the whole mountain trembled violently. The trumpet blast grew louder and louder, while Moses was speaking, and God answered to him with thunder. When the Lord came down to the top of the Mount Sinai, he summoned Moses and to the top of the mountain. The word of the Lord. Thanks be to God. qalbi kollha mbirek li sem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien. It-tiba tal-mulej ma dawk li għandhom il-bisa tiegħu. U li jaħfer id-dnubiet kollha, ifejja il-mar tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tjieba u l-ħniena flimkien. It-tiba tal-mulej ma dawk li għandhom il-bisa tiegħu. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu, l-emejjel tiegħu lill-ulied Iżrael flimkien. It-tiba tal-mulej ma dawk li għandhom il-bisa tiegħu. Imma tjiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma wlied uliedhom, ma dawk li jħarsu l-patt tiegħu u jiftakru fil-preċetti tiegħu u jħarsuhom flimkien. It-tiba tal-mulej ma dawk li għandhom il-bisa tiegħu. Nitolbu. U Alla tal-patt il-qadejm u l-ġdejt li fuq il-muntanja mqazza tas-Sinaj u fl-inżur tal-Ispirtu tiegħek narejt il-ħamsejn, għarraft lilek innifsek permezz tan-nar. Eqret fuq ġiġa nar il-ħażen tagħna u waħraq il-mibeda u l-armi tal-mewt. Kebbes fina l-fjamma ta' mħabtek biex Iżrael il-ġdejt miġbur minn fost il-popli kollha jilqa' bil-ferħ il-liġi eterna ta' mħabtek. Bi Kristu sidna. Amen. Dini dawra mejt madwarhom u kien hemm kotra kbira mxerda mal-wiet u kienu kollha nixfa qoxqox. U l-mulej qalli, "O bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu l-ħajja?" Jiena weġibt, "Sidi mulej, dan inti tafu." U qalli, "Ħabbar lil dan l-Adam u għejdlu, u Adam niexef, isma' il-kelma tal-mulej. Hekk qal Sidi l-mulej, ara, jien se nġib fik ir-ruħ, int terġa' tgħix. U nqiegħed fik in-nervi, u ntellalek il-laħam, u niksik bil-ġilda, u nqiegħed fik ir-ruħ. U inti terġa' tgħix, u tkun taf li jiena il-mulej." Imbagħad ħabbart kif ordnali, u jien nħabbar instama' ħoss, u wara, l-Adam tqanqal, u kollha bdew resqin lejn xulxin, għadma lejn għadma. Jien ħarist, u wara,
ġew fihom in-nervi, telalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli, ħabbar lir-ruħ, ħabbar o bniedem, u għejt lir-ruħ, hekk qal Sidi l-Mulej, ejja ruħ mill-erba' tirjieħ tad-dinja, onfoħ fuq dawn il-mejtin, ħajjerġgħu jieħdu l-ħajja. Jien ħabbart kif ordnali, u bir-ruħ daħlet fihom, u reġgħu ħadu l-ħajja, u waqfu fuq riġlejhom, eżerċtu kbir fuq l-kbir. U qalli, o bniedem, dal-Adam huwa d-dar kollha ta' Iżrael. Ara, huma jgħidu, niexef Adamna, it-tama tagħna qabet, inqridna l-kollox. Għalhekk ħabbrilhom u għejdilhom, hekk qal Sidi l-Mulej, ara, jien niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura fart Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej, meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom fartkom u tkunu tafu li jiena l-Mulej, hekk għedt u hekk nagħmel, oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Ikollok ħnina minni, o Alla fuq tibietek, fil-kobbar tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti, aħsinni kolni mill-ħtijieti, naddafni mid-nub tiegħi. Oħloq fija qalb safja Alla. Int li tħobb il-qalb sinċira, allimni l-għer fil-fond ta' qalbi, roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar mis-silġ nibjat flimkien. Oħloq fija qalb safja Alla. Oħloq fija qalb safja Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabniex minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek flimkien. Oħloq fija qalb safja Rod li l-għena ta' salvazzjoni tiegħek u bi-spiritu qalbini wettaqni l-midinbin nagħllem triqatek u l-ħatjin jekk jerġgħu lura flimkien. Oħloq fija qalb safja Alla. Nitolbu. O Alla missieru ħalliq ta' kollox, onfoħ fuqna dak in-nifs tiegħek li fil-bidu tad-dinja kien jittajjar fuq wiċċ l-ibħra biex qalbna u moħħna ikunu dejjem mimlija bik u dakinhar ta' tmiem il-mixja tagħna fuq dil-art tqajjem lil ġisimna għal ħajja bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-Mulej, jiena nsawwab l-ispirtu tiegħi fuq il-ħlejjaq kollha u lidkom iħabbru subien u bniet, ix-xjuħ tagħkom ikollhom ħolm, iż-żgħażagħ tagħkom jaraw viżjonijiet. U imqar fuq il-qaddejja, irġiel u nisa, insawwab l-ispirtu tiegħi f'dawk il-jiem. Fis-sema u fl-art nuri sinjali, demm u nar u kolonni ta' duħħan. Ix-xemx tinbidel fid-dlam u l-qamar f'demm qabel ma jasal jum il-Mulej, kbir u tal-biża'. U kull min isejjaħ isem il-Mulej jinħeles għax fuq il-muntanja Sijon ikun hemm is-salvazzjoni kif qal il-Mulej. U f'Ġerusalemm jibqgħu xi wħud li l-Mulej isejjaħ.
il-kelma tal-mulej. Ruħ tiegħi il-mulej, mulej Alla tiegħi, int kbir bil-bosta, bis-sebħ u bil-ġmiel inti mlibbes, bid-dawl bħal mantell inti mkebbeb. Kotrana l-emejjel tiegħek mulej, kollha bl-erf int għamilthom, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek, birek ruħ tiegħi il-mulej. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jixbgħu bil-ġid. Jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru, malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti iġġedded il-wiċċ tal-art. Nitolbu. Għati widen mulejja s-sejħa tal-Knisja tiegħek maquda f'talba waħda f'din is-sara qaddisa. Sawwaq fuqha l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajdawwar l-imħuħ ta' daw kollha li twildu mill-ġdejд bil-magħmudija biex jagħdu xhieda profetika bi Kristu Sidna. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intridna niċċelebraw il-misteru kollu tal-Eid bħala festa waħda kbira matul iż-żmien qaddis ta' 50 jum. Għamel li l-ġnus imxerda, kull wieħed bil-irsien għalih, bil-grazzja tiegħek jingħaqdu bejniethom fl-istqarrija waħda ta' ismek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qabel ma tkantat il-glorja, smajna 4 qari meħuda mill-Antik Testament. It-tieni qari ġie moqri minn David Nowland li huwa wieħed mill-kandidati għas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Kollu għadu sissa jitnied bl-ġieħ tal-ħlas u mhux hu biss, imma wkoll aħna li aħna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni tal-ulied, il-fidwa ta' ġisimna. Aħna salvi bit-tama. Minn wieħed jara l-ħwejjex li jkun jittama, ma tkunx iktar tama. Għax kif jista' wieħed jittama l-ħwejjex li ġarah? Imma dak li qegħdin nittamaw, jekk maħniex narawh, qegħdin nistennewh bis-sabr. Hekk ukoll l-Ispirtu min-naħa tiegħu jenna fin-nuqqas tal-ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bit-tnijiet li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għal-qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Ejja Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Ġesu qam jgħid bleħenoli min jieħdu l-aċ jiġi għandi u jixrob. Kif tgħid l-Iskrittura, min jemmen fija minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħajja. Dan qalu għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih, għax l-Ispirtu kien għad ma ingħatalhomx billi Ġesu kien għadu ma ġiex igglorifikat. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa għall-barka bl-Evanġelju.
ser jiġu preżentati il-kandidati li sejrin jirċievu s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof u eventwalment wara issegwi l-omelija. Kari Johanni Penti, David Joseph Nowland, Paris Gabriella Armstrong, Miguel Angel Munoz Garcia, Joseph Leon Vella, Petro Wildman, Tony Wildman, Rita Francis, Katarina Francis, Matthew Augustine Berry. Please be seated. Naħseb li dawn ħut naħaqhom applaus kbir, dawn se jirċievu. It is all for you. A word of welcome to you, English speaking, but especially to those who will be receiving the seal of the Holy Spirit this evening. You live here in Gozo and you make part of the Gozo community, but from now on you will start to make part of the Christian adult community. So may all of us will feel a one whole family in Jesus. And thanks for deciding to be one with our Christian community here in our diocese. Thanks once more. Thank you. Ir-rieħ il-lejla. Fiex ifakkarna r-rieħ? Ir-rieħ fakkarna fl-arja. Aħna ngħidu hawn nifs. Mhux hekk ngħidu hawn nifs. Il-kelma nifs insibuha fil-ktieb tal-Ġenesi. Il-kelma nifs kif ngħidu aħna nefex. Alla nefaħ in-nefex tiegħu, in-nifs tiegħu fit-tajn. U sirtien, sir kull wieħed u kull waħda minna. Aħna taħlita ta' tajn u nifs ta' Alla. Sabna drabi aħna ma nindunawx. Aħna ma natux każ. Diġà l-Ispirtu ħallieq ta' Alla qiegħed fina. Spirtu ħallieq li qatt mu se jħallina għax aħna magħmulin għal dejjem. Spirtu ħallieq li qatt mu se jħallina għax aħna magħmulin għal dejjem. Ta' ruħu jgħid il-Vanġelu għal Ġesu fuq is-salib. Ta' l-Ispirtu tiegħu il-ġisem tagħna se jitmermer, se jispiċċa. Imma n-nefex ta' Alla, ir-ruħ kelma oħra li nsibu fl-Antik Testament għall-Ispirtu Santu, ir-ruħ dak is-sem li għandna minn Alla dak jibqa' kemm hi xi ħaġa sabiħa. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Allura jekk għandna l-Ispirtu Santu diġà fina, l-Ispirtu ħallieq, għalfejn qegħdin hawn il-lejla. Jekk qiegħed ġo fina diġà, għalfejn qegħdin hawn il-lejla. Mhux talli hekk talli għandna ruwaħ bi kwalitajiet iktar sbieħ minn dawk tan-nefex ħallieq, minn dawk tan-nifs li joħloqna. Ir-ruwaħ tagħna għandu kwalitajiet iktar sbieħ. X'inhuma dawn? Dak li rċevejna fil-Magħmudija. Fil-Magħmudija man-nefex, man-nifs li jagħtina l-ħajja, irċivejna doni kbar. Irċivejna l-Ispirtu ta' Alla b'aktar qawwa, b'aktar saħħa minn dak li sempliċement iżommna ħajjin. X'inhuma dawn id-doni? Irċevejna id-don tal-qawwa kontra l-ħażen permezz tal-Magħmudija. Irċevejna id-don tal-komunjoni, tal-familja,
tal-Knisja. Aħna l-kol kemm aħna membri tal-Knisja. Imma fuq kollox, dan in-nefex tagħna oriġinali, dan in-nifs tagħna irċieva kwalità qawwija tal-Ispiritu Santu, qawwija ħafna tafu li minni illi inti iben, aħna wlied ta' Alla, aħna maħniex f'kombinazzjoni hawn fid-dinja, aħna maħniex mitluqin kulħadd tar-rasu, kull wieħed u kull waħda minna jista' jdur lejn il-missier tagħna tas-sema u jgħidlu Abba, missieri. U jista' jdur lejn dak ta' ma' ġembu, anki jekk ma jafux, u jgħidlu inti hija, inti oħti, u nħobbok bħal hija, u naf li tħobbni bħal oħtok, tħobbni bħal ħuk. Imbagħad waslet il-konfirmazzjoni l-Griżma. U dan l-Ispirtu ta' Alla li rċevejna fil-mamudija, dan l-Ispirtu ta' Alla li beda isir ħaj fina ma tnissejl tagħna fil-konfirmazzjoni fil-Griżma, il-kelma minna nfisa tgħidilna Alla jikkonferma, mhux aħna, Alla jikkonferma l-imħabba tiegħu għalina u liedu. Din il-Griżma, din il-konfirmazzjoni. Allura jekk għandna dan kollu għal fejn qegħdin hawn. Tafu għal fejn qegħdin hawn? Għax l-Ispiritu Santu jekk ma tiftaħlux, jekk ma tbexxaqlux il-bieb, jibqa' barra, ma jidħolx. Intom immaġinaw li mmorru wara ħajt x'imkien għal-ken fejn ma jolqotniex ir-riħ. Ir-riħ ma jolqotokx. Ir-riħ ma jolqotokx. L-Ispiritu Santu tantu delikat, tantu fl-imħabba tiegħu rispettos jirrispettana lil kull wieħed u lil kull waħda minna illi ma jimponix ruħu, ma jisforza lil ħadd. Imma jħalli lilek, jekk trid. Għax l-imħabba tħallina fil-libertà. L-imħabba interessanti, għax l-imħabba ma tisforzanix. Alla ħares ikun hemm xi ħadd li jkun sforzat biex iħobb, għax tkun anżieħa mhux imħabba. Hekk jew le, nindunaw meta xi ħadd iħobbnax bil-fors, jew jekk xi ħadd iħobbna tassew għax iħobbna minn qalbu. U l-Ispiritu Santu billi jirrispetta l-libertà tagħna ma jrid li ħadd li jħobbu għax bil-fors. Allura jistenna li jien niftħulu il-bibien ta' qalbna. U għalhekk qegħdin hawn il-lejla biex flimkien ngħidu ġo qalbna u forsi bil-vuċi tagħna ejja Spiritu Santu, għatini li niftaħlek qalbi, għatini li niftaħlek moħħi, għatini li niftaħlek ġismi, għatini li inkun għalejk post fejn int tista' tagħmmar, inkun għalik wisa, spazju, għatini li noħloq vojt fija biex tiġi jent u toqgħod jent ġewwa fija. Għandi bżonnok Spiritu Qaddejs, Spiritu tal-pożittività, Spiritu tal-maħfra, Spiritu tal-imħabba, Spiritu tal-ħnina, Spiritu tal-modrija, Spiritu tal-ħlewwa, Spiritu tal-paċenzja. Kemm għandi bżonnok, ejja Spiritu Qaddejs, ejja Spiritu Qaddejs. Il-mulejja tina li nkomplu din it-talba matul din iċ-ċelebrazzjoni. Illum qegħdin nagħlqu il-vista pastorali illi saret matul din is-sena minn Ottubru 2024 sissa. L-aħħar waħda li saret ftit ġimgħatilu. Matul din il-ġimgħa pastorali l-mulej żgur li ta' ħafna grazzi mhux biss lill-irħula lill-parroċċi, imma wkoll lili u lilna s-saċerdoti. Żgur li l-mulej wassal l-Ispirtu tiegħu lilna l-koll. U allura minn barra li ngħidulu ejja l-lejla bil-qawwa qegħdin ukoll nirringrazzjawh u nitolbuh il-lejla biex jagħtina sena oħra s-sena li ġejja. Ħalli niffukaw kollha kemm aħna. Niġbru l-attenzjoni tagħna kollha kemm aħna, niġbru l-enerġija tagħna kollha kemm aħna
Aħna li qegħdinaw oħrajn li mhuwiex magħna. Il-poplu nisrani tawdex, kollha flimkien, niffukaw, niġbru l-enerġiji tagħna biex niċċelebraw bl-isbaħ, bl-aħjar, bl-ola mod l-Ewkaristija. Se nippruvaw niffukaw matul is-sena li ġejja, matul is-snejn li ġejjin, fuq il-qudiesa, l-importanza tal-Ewkaristija fil-ħajja ta' kull nisrani. Għalhekk ejjew il-lejla flimkien, aħna li qegħdinaw nitolbuh l-Ispirtu Santu, ejja, atina l-qawwa tiegħek, atina l-għajnuna tiegħek biex niċċelebraw kif jixraq il-misteru tas-sakrifiċċju tal-Kalvarju li jew l-għajn tal-fidwa, tas-salvazzjoni, tal-ħelsien ta' kull wieħed u kull waħda minna. Infakrukom li din hija xandira diretta minn fuq it-suntir tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, fejn għadna kemm segwejna lil Monsinjur Isqof Anton Tewma jagħmel din ir-riflessjoni mill-isbaħ fejn għaqad din il-festa tal-inżul tal-Ispirtu Santu. F'dan il-mument se jsir it-tiġdid tal-wediet tal-Magħmudija, imbagħad it-tqiegħ tal-idejn u eventwalment is-sagrament tal-konfirmazzjoni. Ser nagħmlu t-tiġdid tal-wediet tal-Magħmudija. U se ngħidu li ser nemmnu falla l-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Interessanti għax wara ħafna taħbejt u diskussjonijiet il-Konċilju ta' Niċea 700 sena ilu bħallum, propju 7 ta' Ġunju bħallum, 700 sena ilu il-Konċilju ta' Niċea iddefinixxa li Alla tagħna huwa Alla wieħed fi 3 persuni. Il-kredu li ngħidu is-soltu fil-Qudiesa u propju l-kredu ta' Niċea. Il-kredu illi sar 1700 sena, skużawni żbaljajt, 1700 sena ilu, mhux 700 sena ilu, 1700 sena ilu. Jiġifieri jaraw kemm il-fidi tagħna ġejja mill-oriġni, mill-bidunet. Dak li fehmu l-ewwel nies li kienu ma' Ġesu u dawk li ġew warajhom. My dear children, before you receive the Spirit, call to mind the faith which you professed in baptism. Do you renounce Satan and all the works and all his empty show? I do. Do you believe in God, the Almighty Father, creator of heaven and earth? I do. Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, suffered death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father? Do you believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who came upon the apostles at Pentecost, and today is given to you sacramentally in confirmation? I do. Do you believe in the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? I do. This is our faith. This is the faith of the Church. We are proud to profess it in Christ Jesus, our Lord. Amen. Ħanistiden lilkom il-koll bl-Ingliż biex namlu talba għal dawn il-kreżimandi, għal dawn li se jagħmlu li se jirċivu s-sagrament tal-konfirmazzjoni. Dearly beloved, let us pray to God the Almighty Father for these his adopted sons and daughters, already born again to eternal life in baptism, that he will graciously pour out the Holy Spirit upon them, to confirm them with his abundant gift, and through his anointing, confirm them more fully to Christ, conform them more fully to Christ, the Son of God. Amen.
Let the confirmandi please come forward, those who receive confirmation. Nitlob l-saċerdoti kollha minn posthom biex niftħu jdejna fuqhom waqt din it-talba. Almighty God, Father of our Lord Jesus Christ, who brought these servants to new birth by water and the Holy Spirit, freeing them from sin, send upon them, O Lord, the Holy Spirit, the Paraclete. Give them the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and fortitude, the spirit of knowledge and piety. Fill them with the spirit of fear of the Lord, through Christ our Lord. Amen. Confirmandi, please go back to your places. bħalissa għaddej is-sagrament tal-konfirmazzjoni qegħdin naraw lis-saċerdoti liebsa il-kulur aħmar li llejla qed jispikka wkoll matul din il-velja. Dan ifakkarna fl-Ispirtu Santu li huwa wkoll in-nifs tal-ħajja tagħna. L-Ispirtu huwa dak in-nar li jkebbes fil-qlub ta' kull wieħed waħda minna l-insara. Thank you.
Alla l-missier ġabar il-Knisja tiegħu bil-mewt u l-qawmin ta' ibnu Ġesu Kristu u bloti tal-Ispirtu Santu b'xita ta' fer nitolbuħu ngħidulu ibad l-Ispirtu tiegħek mulej flimkien ibad l-Ispirtu tiegħek. Nitolbu għal-Papa, għall-Isqof tagħna Anton u għas-saċerdoti kollha biex jimtlew bil-ħeġġa għax-xandir tal-bxara tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawn ħutna li llum irċevew is-sagrament tal-konfermazzjoni biex isiru dejjem iktar dixxipli ta' Ġesu u missjonarji tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi u l-ġustizzja fid-dinja kollha. Biex aħna l-insara mnebħa mill-Ispirtu naħdmu bisħieħ ħalli l-bnedmin jgħixu f'dinja aħjar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal daw kollha li huma mġarba biex il-mulej jagħti s-saħħa lill-morda, il-faraġ il-limniktin u jneħħi l-biża mill-qalb ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ma din l-aħħar talba nixtieq inżejt talba għal familji li għaddejjem minn dbatija. U ma nistax ma niftakarx b'żewġ familji ta' żewġ żgħażagħ, familja Kurmi li tilfet lil Manuel, il-familja Sapjano minn Malta però marbuta ma' Għawdex bl-Erusija li tilfet lil Dario. U ma' żewġ żgħażagħ li kienu fil-mixjiet tagħna tal-Arajjes li ħejruhom għaż-żwieġ. Jew nitolbu lil mulejja għalihom il-lejla. Nitolbu id-duwa, il-ħlewwa tal-Ispirtu Santu tinżel fuq dawn il-familji u tagħtihom il-konsolazzjoni. Nitolbu. Ismana, nitolbuk, mulej. U Alla tina l-Ispirtu tiegħek ħajjat f'qalbna b'bam issir. U jgħallimna nitolbu kif imiss fiduċja sħiħa fit-tjubija tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
voluti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Xerret mulej il-barka tal-Ispirtu tiegħek fuq l-offerti li ġibna quddiemek. U għejn lill-Knisja tiegħek biex turi f'dawl qawwi lid-dinja kollha il-verità tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaxjen biex ittemm il-misteru tal-għid, illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom wlied adottivi tiegħek. U saħibthom ma' ibnek il-waħdini u l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja. U l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tal il-ġnus kollha biex jarfu lill-Alla. U għaqqat f'xirka waħda il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla edha itennulek. Ħobna li jixtieq li kull wieħed u kull waħda minna nsiru ibnu, għalhekk nitqarbnu biex ninbidlu bil-mod il-mod f'ħajjitna f'ibnu Ġesu. Biex iħobbna kif iħobb lilu, biex iħobbna fih, biex iħobb lilu fina u lilna fih. Qaddis tassew int mulej u jisħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddis. U tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana li tolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħajr ħobs ratlek il-ħajr birek qasam tar id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi, ratlek il-ħajr, birek, tar id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija jibnek f'dina u tal-qawmin witluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qed nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratti l-ħajl nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares titolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li ju jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjusi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġu tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-għaddej tiegħek il-Papa Ljun 14, l-isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Iftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek imwilda mill-ġdid fil-Mamudija u li llum rid twettaqhom bid-don tal-Ispiritu Santu. Fil-nila tiegħek ħares fihom il-grazzja tiegħek. Ilqa bit-tiba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li ħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħa għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrit fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
f'dan il-mument ta' tqarbin nistednukom sabiex tersqu lejn l-eqreb saċerdot. Ser ikun hemm l-għaxers li jmexxukom. Waqt li bħalissa il-kor dioċesan qiegħed ikanta l-innu Verbum Panis, l-innu ta' tqarbin, nifakrukom il-ġdid li ninsabu f'xandira diretta mis-santwarju tal-Madonna ta' Pino, fejn il-lejla qiegħda ssir din il-velja fil-fġili tas-solennità tal-inżur tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Wara l-omilija li għamel Monsinjur Isqof, saret il-griżma tal-Isqof lill-10 adulti li ġew preparati minn Monsinjur John Muscat, Monsinjur Edward Xwiereb u Dun Michael Side. Din il-velja tal-lejla qiegħda tagħlaq is-sena pastorali kif ukoll il-vista pastorali li saret matul din is-sena fid-Djoċesi ta' Għawdex sa minn Ottubru illi għadda. Oh
nitolbu. Għamel mulej li jitqarbina li għamilna tiswilna ta' ġejt billi tħeġġiġna dejjem iżjed b'dak l-ispirtu li jint mod tal-aġeb sawwabt fuq l-apostli tiegħek bi Kristu sidna. Issa l-isqof bħala sinjal tal-eluq tal-vista pastorali li saru fil-parroċċi ser jgħaddi kopja tal-Bibja, id-don ażiż tal-kelma, lil kull kappillan preżenti. Imbagħad l-istess kappillani jgħixu dan il-ġest ta' għotja tal-istess kelma billi jgħadduha lir-rappreżentanti tal-komunitajiet parrokjali tagħhom. Nistiednu lil kappillani u lir-rappreżentanti tal-komunitajiet parrokjali kollha sabiex jersqu lejn l-artal. Ħuti eżies, f'dan il-lejl qaddejs li fih il-Knisja tiċċelebra d-don tal-Ispirtu Santu, sinjal ta' twelid tal-Knisja, fl-eluq tal-vista pastorali li saret fid-djoċesi tagħna, nafdaw mill-ġdejt id-don prezzjuż li l-mulej ħallilna lill-qalba tal-Knisja djoċesana, id-don nażis tal-kelma tiegħu, ħajja u eterna. Imdawlejn mill-Ispirtu Santu, ejjew nilqgħu bil-fidi u bl-umiltà din iż-żerrija ta' verità u ta' konsolazzjoni u ta' ħajja ġdida. Li fil-jum ta' Eid il-50 inċerrit bil-kotra l-Ispirtu tiegħek fuq il-Knisja hija titwielet, għamel li din il-kelma li llum qed tiġi mogħtija lir-rajja tal-poplu tiegħek
tinstema fost il-ġema, tħaġġeġ il-qlub u tagħmel kotra kbira ta' frott ta' fidi, ta' tama u ta' mħabba. Birek lil dawn il-qaddejja tiegħek li huma responsabbli tal-komunitajiet parrokjali tagħna li inti tant tħobb biex ikunu xhieda tal-kelma li huma jxandru u mexxejja lija ta' dawk kollha li jersqu lejja bi Kristu Sidna. Amen. Eżis ħuti kappillani, ħudu l-kelma talla, ħarsuha f'qalbkom, xandruha bil-qawwa u waqsmuha mal-oħrajn bl-imħabba. Marija il-Knisja kienet miġbura fl-imkien mal-Apostli fiċ-ċenaklu, fl-istennija tal-miġja tal-Ispirtu Santu. Tinsab magħna wkoll li ġejna f'riġlejha biex insibu lil bina Ġesu. Natuha l-ġieħ tagħna u nitolbuha tidħol għalina bit-talb tagħha quddiem il-mulej. Regina Celi, letare, alleluia. Quia, quem meruis immortale, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, il-mulej ma'kom. Qabel ma nagħtu l-barka nixtieq ngħid grazzi kbira lil Dun Gerard u l-tmexxija ta' Pino li kull sena jippreparaw u jħejju flimkien ma' ħafna volontieri li minn filgħodu kmieni kienu hawn biex iħejju s-siġġijiet u dak kollu li huwa neċessarju għal din l-Ewkaristija. Imbagħad uħud minnhom komplew jgħinu issa matul iċ-ċelebrazzjoni. Grazzi mill-qalb tas-sakrifiċċji li tagħmlu fil-moħħbi mingħajr ma jkun jaf ħadd. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil Father Giovanni Muscat flimkien ma' dawk li jgħinuh fit-tħejjija għal sagramenti tal-mamudija, tal-konfermazzjoni, ta' dawk li jiġu minn barra minn pajjiżna. Flimkien magħhom ukoll nies oħrajn minn diversi parroċċi. Nirringrazzja mill-qalb ukoll lil-kor li llum kien hawnhekk magħna janima din iċ-ċelebrazzjoni, lil dawk li kienu fuq is-sound, fuq id-dawl,
Lil-kappillani naflem sakrifiċċju biex qegħdin hawn il-lejla, però stajna li tolbu flimkien lill-Ispirtu tal-la Djoċesi tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar grazzi kbira lilkom ilkoll. Grazzi l-mulej jagħtikom jimlikom bl-Ispirtu tiegħu u issa bil-barka tal-aħħar li sernati ikun l-awgurju tiegħi għalikom, l-awgurju tagħna l-koll saċerdoti għalikom, għal-morda tagħkom, għal dawk li hemm id-dar u għall-poplu kollu tal-Alla fil-gżira tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Kantaw flimkien. Kif issa il-purċissjoni tal-aħħar tkompli triq tal-ura lejn is-santwarju, tintemm din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. L-isqof bħalissa hija tisellem lil Kreżimandi l-ġodda li huwa tas-sagrament tal-konfirmazzjoni matul din iċ-ċelebrazzjoni. Issa li qed jintemm dan iż-żmien qaddejs tal-Għid li huwa l-itwal żmien tas-sena liturġika 50 jum, Jalla il-koll permezz tal-Ispirtu Santu nkunu mimlija ħeġġa biex inkomplu nxandru l-aħbar it-tajba b'qalb ħerqana, ngħixu l-fidi tagħna b'ġenerożità u fedeltà u nħallu l-imħabba ta' Kristu tidher fl-emil tagħna ta' kuljum. Eżis, wasalna fit-tmiem ta' din ix-xandira li d-Djoċesi ta' Għawdex waslitilkom ġewwa djarkom. Nifakrukom li issa l-appuntament li jmiss huwa dak tal-ġimgħa 20 ta' Ġunju, fejn fis-6:30 ta' filgħaxija ġewwa l-Katedral tal-Assunta ser issir l-ordinazzjoni djakonali ta' żewġ seminaristi, Samuel Aquilina u Marlon Victor Bajjada. Waqt li nirringrazzjawkom minn qalbna li segwejtuna u għextu dawn il-momenti magħna ta' din il-velja djoċesana ta' Pentekoste, minn fuq it-suntir tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, jiena s-seminarista Jeremy Xikluna flimkien mat-tekniċi minn qalbna nixtiequlkom il-festa tajba ta' Pentekoste.